Inselmilkom nilqakom għal programmi ieħor Kuxjenza, grazzi ta' kemm issegwu anki l-paġni ta' Facebook u ta' Kuxjenza u anke Instagram u l-kummenti li tibatuli napprezza immensament. Il-programm issibuh ukoll barra fuq TVMI fuq YouTube ukoll ta' Television Malta. Millum ħan iddiskuti suġġett li jmiss ħafna familji u anke tfal. Il-fostering, il-ġid li jagħmlu tant familji Maltin illi jiffosterjaw it-tfal u jituhom ħafna mħabba. U l-lum miegħi għandi żewġ persuni li jiffosterjaw it-tfal fil-preżent u għandi wkoll il-Remenda Grek li hija d-direttur tal-Kura Alternattiva. Se nibda b'Samantha. Samantha, grazzi. Jiena nafek b'kappell ieħor għax inti l-Kummissarju għall-Vjolenza Domestika bażi tal-ġeneru, tajjeb għatta. Iwa. Samantha, inti l-lum jiena fil-fatt ħadd sorpriża sabiħa ma kontx naf li inti foster carer ukoll u foster carer bħala ġenitur waħida u xek. Ekku, fil-fatt li kważi sentejn issa li il-proċess bdejtu qabel ovvjament għaliex jinvolvi ħafna taħriġ ukoll u preparamenti, imma li sentejn li għandi t-tifla miegħi ma huma sentejn sbieħ ħafna, ġifieri kif konna qed nitkellmu wkoll mhix xi ħaġa li nitkellem ħafna fuqha b'mod pubbliku fis-sens li naħseb li t-tifla wkoll għandha jkollha nirrispettaw qisu d-deċiżjonijiet li tagħmel li fil-fatt nkallhom il-preżenza tiegħi hawnhekk hija kważi bil-permess tagħha wkoll. Għaliex it-tfal wkoll għandu jkollhom il-privatezza fl-aħħar mill-aħħom tal-ħajja tagħhom. Fil-fatt qed naraw din it-tfajla sabiħa li inti tiffosterja, ovvjament qed nieħdu ħsieb il-privatezza tagħha wkoll għax hija importanti. Samantha, jiena dejjem nafek attiva ħafna, ovvjament u għadek attiva ħafna fl-għajn pubblika minħabba ruoli differenti illi tħaddan huma ruoli importanti ħafna. X'kienet ir-raġuni illi xtaqt illi tagħmel il-kors tal-fostering u tisma' l-appell illi jagħmlu id-Dipartiment ta' Remenda għall-Kura Alternattiva u tkun waħda minn tant foster carers lew fil-pajjiż. X'kienet dik illi ħajritek? Propja minn età żgħira niftakarni ġifieri kolli konverzazzjoni mommi u ngħidilha jiena ħana adotta tfal mhux ikolli tfal bioloġiċi tiegħi. Ta' tifla. Tifla, ma nafx kemm kelli żmien, imma ġifieri niftakar għandi memorja fuq is-sodda mal-mami u jkollna dil-konverzazzjoni. Imma mbagħad eventwalment sirt naf li anke minħabba li għandi kundizzjoni Marfan syndrome, il-chances li nkun pregnant ifisser li tkun ta' high risk il-pregnancy. U allura qisu stajt ħadd id-deċiżjoni, kważi ħassejtni relieved qisu li dak is-social expectation li bħala mara wkoll li kolli tfal, ħassejt relief. X'inhi skużana nistaqsik għax ma kontx naf li kellek xi sfidi Marfan syndrome x'inhi? Hija kondizzjoni rari li taffettwa qisu partijiet differenti tal-ġisem u li affettwatni primarjament li anka kont fl-2018 anka kont l-emerġenza minħabba li ċartit li l-aorta. So, jisu wara dik l-esperjenza speċjalment għaliex ukoll kienet sitwazzjoni ta' ħajja jew mewt prattikament, ovvjament ma nixtieqx nerġa' ngħaddi li l-nifsi minn din is-sitwazzjoni u fejn nista' nippreveni bħal pereżempju nippreveni taqala nieħu deċiżjonijiet differenti għaliex tkun vera high risk il-pregnancy. Il-possibilità hemmhekk qiegħda, pero jiena personali ma nixtieqx ngħaddi li l-nifsi minna. U jisu wkoll minħabba li dejjem kelli din l-intenzjoni f'moħħi li nadotta. Ovvjament meta kont żgħira ma kontx naf x'inhu fostering, ġifieri iktar konna nitkellmu b'mod ġenerali fuq l-adozzjoni. Mbagħad ħassejt dak ir-relief qisu li mela issa nista' nagħmel dik id-deċiżjoni. Ma kontx f'relazzjoni u għadni anke sal-lum il-ġurnata single u kienet deċiżjoni li ħadd waħdi blajnuna kbira tal-familja tiegħi li anke jagħtu support sal-lum il-ġurnata li anke kienu involuti fit-taħriġ ukoll għaliex attendew sessions li setgħu dejjem attenda xi ħadd miegħi. Anke qabel ġiet it-tifla konna għamilna sessjoni d-dar ma' familjari tiegħi ma' nies qrib tiegħi wkoll ma' social worker isu what to expect f'daw sitwazzjonijiet u kif jistgħu huma wkoll jissapportjaw kemm lili u kemm lit-tifla wkoll f'ċertu affarijiet. Imma bħala deċiżjoni naħseb
dak kien il-trigger point qisu mbagħad illi qed okej mela jiena itqala mhux għażla lija issa nipproċedi b'dan il-proċess. Mbagħad tibda t-taħriġ tinforma ruħek u it was a feasible choice. Again, blajnuna tal-familja li xi tkun single parent mhux faċli. Interessanti ħafna li inti ħadd deċiżjoni anke biex ma jkollokx tqala li tipperikola lek ħajtek u jew tipperikola saħħet it-tarbija li jkollok. U kont kuraġġuża biżżejjed illi wasalt għal din id-deċiżjoni u qed biddilt il-ħajja b'mod pożittiv ta' din it-tfajla. Issa ħa nistaqsik kif inbidlet ħajtek mindu din it-tfajla daħlet f'ħajtek? So many ways. Ovvjament għandek persuna li trid tieħu ħsieb li hija full-time dependenti fuqek. Ġifieri trid ovvjament anke l-fatt li jiena single tagħmel l-arranġamenti neċessarji skont il-bżonnijiet ta' tfal li hija xi ħaġa xejn differenti milli esperjenzaw familji li jkollhom it-tfal bioloġiċi tagħhom. Imma naħseb l-iktar ħaġa wkoll hija li ovvjament aħna jtilqu bl-impressjoni li tfal ħana nalmuhom aħna, għandhom ċertu skills li ħanieħdu ħsiebhom aħna. Imma għalija bidlitlek ħajtek u forsi din qed temozzjonak hux veru. Bidlet li ħajti ħafna, qalmitni ħafna. Ovvjament anke minħabba x-xogħol tiegħi minħabba l-istudji tiegħi diġà kont konxja ta' ċertu sfidi soċjali. U inti stajt lift ħajtek, ġifieri qed tgħix ħajja sabiħa ħafna bħala omm ukoll. Imma wkoll nitalmu ħafna minn xulxin, ġifieri dik naħseb l-iktar ħaġa li tini sodisfazzjoni ġifieri xintara il-growth tat-tifla f'sentejn u l-potenzjal li daw it-tfal ikollhom li sfortunatament ma jkunux jistgħu jilħquh minħabba realtà nuqqas opportunitajiet differenti minħabba traumas li jkunu qed jesperjenzaw. Bis-support dejjem anke tad-dipartiment ġifieri kemm tal-Dipartiment tal-Kura Alternattiva u anke tal-Fostering, il-fatt li hemm dik l-għajnuna tal-istat, hemm l-għajnuna tan-network personali tiegħek li tara l-komunità kollha f'daqqa ġifieri aħna ovvjament noqogħdu minħaddin li wkoll ġifieri tara anke l-interessi li l-komunità stess għandha fit-tifla biex jissapportjaw, ġifieri komunikazzjoni naf jekkix l-iskola, jekkix il-mużew, il-komunità ta' differenti fil-lokalità, jiena wkoll involuta fil-komunità ta' Ħaddingli. Ġifieri hemm ħafna affarijiet illi ħafna sitwazzjoni tu ħafna nies li jiġu flimkien ukoll biex jissapportjaw din ir-realtà. Naħwa, Chris, storja sabiħa ħafna ta' Samantha li bil-fors emozzjona ruħax mħabba kbira lejn binta illum il-ġurnata, il-persuna li qed tiffosterja. Chris, intu wkoll, kemm ilha li bdiet l-istorja tiegħek? Naf li għandek tifla ħelwa ċkejkna, kemm ilha li bdiet l-istorja tagħkom? U għaliex iddeċidejtu li tiffosterjaw? Mela bħala storja ilha ftit snin għax aħna kif semmit Samantha wkoll aħna wkoll konna qed naħsbu biex nadottaw. U ħanejdu hekk ċikka li konna qed nattendu waħed mill-pre-adoption support groups li jiġu organizzati u kien hemm koppja oħra li qalulna iffosterejna tifla speċi u kuntent ħafna eċetera eċetera. U jisu dak il-ħin wara bdejna ddiskutu jekk hux xi ħaġa li tattalina wkoll. U għall-bidu konċettiku ġifieri niftakar il-mara kien speċi entużjasta ħafna u jiena dejjem anke forsi sports il-preokkupazzjoni, ċertu miżinformazzjoni li jkun hemm, eċetera, eċetera. U għal-bidu iżni għalaqt il-bieb. Mbagħad wara ftit tkellimna u nisma' ejja mmorru l-kors u nitgħallmu. X'isima l-mara tiegħek għal Alexia. Alexia miż-żewġ 10 snin. U speċi għadna isma' ejja mmorru nitgħallmu naraw xi tfisser u neħdu d-deċiżjoni wara. Dik kien jisu l-kundizzjoni li mmorru biex nisimgħu u biex però nista' nassugurak li wara jisu it-telet parti tal-kors, kont entużjast ħafna jiena wkoll li ġi biex nagħmluha. U naħseb illum issa għandna 9 xhur f'din l-esperjenza. Naħseb ukoll bl-istess mod nifhem ħafna l-emozzjoni għax ovvjament ħajtek tinbidel, però naħseb li tinbidel b'ħafna modi loġistiċi f'semmejn eċetera eċetera.
Però wkoll naħseb li tkabbrek fis-sens li qed toħsib persuna oħra, vera kif forsi s-soltu speċi tgħallem, eċetera, eċetera, ma l-istess mod jiġifieri kull ma tkun qed tagħmel huwa tħall il-proċess għaddej waħdu biex it-tifla titgħallem u tikber u naħseb illi waħda mill-iktar affarijiet illi tina sodisfazzjon f'dak li qed nagħmlu illi forsi kieku ma mhux għax ma konniex aħna tax ma nagħmlu xejn, jien għalija ma nagħmlu xejn speċjali fil-verità, imma qed nagħtu opportunità lill-tifla ikun min ikun biex għall-inqas ittieħ l-ambjent illi jiżviluppa u li jikber. U naħseb dik hija l-iktar ħaġa li tina sodisfazzjoni jiena f'dan il-traġett li qed nagħmlu. Xi tħoss għal din it-tifla llum li issa ilha miegħek 9 xhur? Ħanejdlek kull filgħodu kull flaxija kważi tgħid kważi tinsa, mhux tinsa, kważi tgħid isek qed tgħix f'ħolma. Ġi parti challenges ta' kuljum. Tant tidħol imbagħad fir-rutina u tiġi parti mill-familja tiegħek fl-aħħar mill-aħħar. Illi ovvjament tiġi jisu il-ġurnata ta' kuljum, tifhem li inti tkun dan. Ovvjament l-imħabba li tħoss lejha hija enormi. Tajjeb, jiġifieri li kultant anke jkollok bżonn tikkontrollek innifsek għax bħalma nafu mhux l-imħabba biss importanti imma ċertu affarijiet li bħal rutina bħal li inti tihom security, eċetera, eċetera. Jiġifieri kultant isek tfakkajlek innifsek isma' kultant anke b'mod daqsxejn inqas emozjonanti tittieħu ċertu deċiżjonijiet għal ġid tat-tifla wkoll. Jiġifieri ikollok dik bħal kull ġenitur ieħor ta' ġid u bifer. Kull jum tgħaddi minnha dik il-ħaġa, imma ovvjament l-attrazzjoni li jkollok lejn bħala familja lejn din it-tifla hija. U kif taħseb affettwat l-Alexja, kif rajta tinbidel issa li għandkom din it-tifla f'ħajjitkom? Bla dubi tinbidel, ġifieri dejjem tinbidel fis-sens illi naħseb bħala tnejn minn l-tnejn li aħna bidlitna issa iktar responsabbli. Ġifieri qabel kont isma' jiena qed noħseb tiegħi nnifsi, qed noħseb tal-koppja aħna issa għandna responsabilità ikbar, qed neħdu ħsieb xi ħadd ieħor li huwa vulnerabbli fis-sens li ċatt li għandu età ħafna iżgħar u li kull deċiżjoni li qed tagħmel, kull ħaġa li qed tagħmel din qed tixrob dak kollu li qed tagħmel. Ġifieri jekk qabel kon nixrob, mhux għax vera għamel, ma nixrob mill-fliexkun, meta niftaħ mill-friġġ. Issa qed ngħid għax hemm it-tifla tara. Ġiet tagħti iktar responsabilità. U Alexja hija għandha aktar esperjenza minni għax hija tiġi tal-kindergarten u nitgħallem ħafna minnha ħafna drabi meta jisni jkolli d-dubju nħalli f'idej għax tiġi għandha ċertu esperjenza f'dik l-età, allura għandha qed tifhem iktar. Qabel ma ngħaddi għalik Remenda, ħansaqsi mistoqsija li naf li intom titħarġu fuqha u kont anke iddiskutejta ftit miegħek ukoll. Naf li fil-proċess tal-fostering hemm illum bidla fil-liġi biex ikollok iċ-ċans wara ammont ta' snin tadotta il-wilt li tkun qiegħed tiffosterja. Imma jekk jiġri xi ħaġa u ikollha tinfiret minnek it-tifla, naf li intom titħarġu għaliha u naf li hija sitwazzjoni li żgur diffiċli. Kif tħarreġ u titrejnja lilek innifsek biex diżomma f'moħħok? Mhix l-iktar ħaġa faċli fil-proċess kollu, ġifieri anzi pjuttost naħseb l-iktar ħaġa diffiċli, però naħseb irridu nżommu f'moħħna illi r-realtajiet tal-familji, ġifieri tal-familji bioloġiċi ta' dawn it-tfal, mhux ħajnbidlu mill-lejl għan-nar. Ovvjament anke minn dak l-aspett hemm ħafna support min-naħa tas-social workers li jkunu qed jaħdmu dirett magħhom. Naħseb waħda mill-iktar affarijiet importanti li anke kienu spjegawlna fil-training li kien sar kien il-mod ta' kif issir di tranzizzjoni lura għal familja bioloġika jekk ikun il-każ. Ġifieri naħseb u jiena għalija naħseb kienet waħda mill-isbaħ affarijiet li wkoll spjegawlna li inti għax inti tagħmel fostering bil-ħsieb li ħatejn tifel jew tifla. Imma meta bdejna training, waħda mill-iktar affarijiet għalija sbieħ kienet li inti mhux biss qedtejn lit-tifel jew tifla, imma qedtejn lill-familja tat-tifel u t-tifla wkoll biex huma jkollhom l-ispazju biex anke huma jieħdu ħsieb u jirranġaw sitwazzjonijiet diffiċli li jkunu qed jesperjenzaw huma. Imħabba dik imħabba kbira tkun qed tagħti biex tasal anke ċaħħat l-emozzjonijiet tiegħek għal ġiet tat-tifla. L-emozzjonijiet naħseb illi xorta tħoss. Ġifieri inti ħanitkellem fuq, ġifieri jiena minkejja li naf l-isfidi differenti tal-familja bioloġika, għandi xorta rispett lejn l-om primarjament li
nifhem illi hi wkoll bħala individwu, ġifieri aħna kultant ma nirrealizzawx illi l-esperjenza tal-adult ġejja wkoll minn esperjenzi differenti, forsi trobbija diffiċli. Jiena lija li nara hija illi twaqqaf dak iċ-ċiklu tal-proċess. Issa again jiena qed nitkellem hekk għax il-background tiegħi naf ċertu sfidi. Ġifieri u allura għandi apparti l-emozzjoni forsi ċertu knowledge illi jgħin nikkontrolla dawk l-emozzjonijiet u nibbilanċja bejn dak li razzjonali u l-emozzjoni. Però jekk niġi fis-sitwazzjoni m'għandix dubju illi ħatkun l-ikbar firda f'ħajti diffiċli li nista' nagħmel. Imma naf fil-kuxjenza tiegħi illi dik it-tifla jiena tajta l-opportunitajiet li kieku ma kienx ħajkollha illi f'dan il-proċess qed nissapportja wkoll il-familja bioloġika wkoll u illi fl-aħħar mill-aħħar it-tifla tajta l-skills ukoll biex titgħallem iktar u tuħsib li l-nifisha u tieħu deċiżjonijiet li hemm bżonn. Ovvjament il-fatt illi ġi wkoll tagħti lok illi il-proċess għall-adozzjoni. Again, jaqas inħossa għalija, imma dak naħseb l-iktar ħaġa importanti f'dak il-bdil legali kien illi it-tfal ikunu diġà qed jesperjenzaw ċertu stabilità, ġifieri f'dawn is-sentejn it-tifla parti relazzjoni miegħu mal-familja tiegħi għandha l-ħbieb għandha semmejt il-komunità aktar kmieni. Ġifieri dik hija xi ħaġa importanti ħafna. Imma tajjeb ukoll illi ngħidu li xi ħaġa li anke fit-taħriġ spjegawna kien illi dawn l-affarijiet kollha jiġu konsidrati u fl-aħħar mill-aħħar jaraw x'inhu fl-interess ta' tifel jew tifla li tkun qiegħda fil-foster care. Remenda qed narat uħu pjaċir tismakom ħafna għax tgħid almenu hux vera dak il-ġid. Kemm hawn familji bejn wieħed u ieħor bħal Chris u Samantha li qegħdin jagħtu ġid il dawn it-tfal? Bejn wieħed oħra għandna 198 familja illi bejniethom qegħdin jagħtu trobbija lil bejn wieħed u ieħor 250 tifel u tifla illi huma qegħdin irabbu. U iva jiena meta nkun qed nisma' foster carers bħal Samantha u Chris, inkun qed nintela b'ħafna kuraġġ u emozzjonijiet u nispjega għaliex. Għaliex aħna dawn it-tfal inkunu rajnihom f'sitwazzjoni mal-familja bioloġika tagħhom li jkunu f'sitwazzjoni ħażina ħafna. Tanto illi l-istat iħoss li għandu jipproteġi l daw it-tfal u dawn it-tfal jiġu taħt il-kura u r-responsabbiltà tal-istat. U ħafna drabi aħna bħala social workers ix-xogħol tagħna huwa xogħol tqil ħafna imma aħna umani u allura l-istejjer ta' daw it-tfal inġorruhom magħna. Ġifieri jien qed nisma' daw l-esperjenzi qed niftakar f'daw l-istess tfal meta kienu f'sitwazzjoni oħra u min jaf kemm għaddejna minn emozzjonijiet li nixtiequ l daw it-tfal intuhom l-aqwa futur u f'dak il-mument issa nibdew naraw nibdew naraw dlam u nibdew ngħidu imma min ħajkun dik il-persuna dawk il-persuni li ħajjejnuna. Ġifieri meta jkollok tfal aħna bħalissa għandna bejn wieħed u ieħor 50 tifel u tifla illi qed jistennew li jingħaqdu ma' familja. Li jkollok tifla ta' 8 snin illi tmur iżżura f'post illi qed irabbuha b'ħafna għoża u b'ħafna mħabba. Imma mhuwiex familja u tħares lejk u tgħidlek sibt li familja għax jien nixtieq nidħol ġo familja. Ġifieri meta aħna nkunu qegħdin naffaċċjaw daw ir-realtajiet, iva l-appell meta nisma' daw l-istejjer nintela b'emozzjoni u l-appell ikun vera minn qalbi. Għaliex għandna tfal illi postom huwa ġo djar residenzjali. Daw għax ma sibtulhomx għadkom daw il-ħamsin. Għax ma jkunux instabu. Jew ma kienx hemm match. Ġifieri għax intom ma taqbdux u Ekku, il-matching huwa importanti imma wkoll għax għandna bżonn iktar familja, però ħanagħmel dal-punt ċar. Hemm tfal illi ma jiffitjawx ġo familja u għalihom daw it-tfal importanti li jkun hawn djar residenzjali, djar fil-komunità li qed jagħmlu ġid immens għal dawn it-tfal biex ituhom l-istabbiltà. Imma mbagħad għandi realtajiet ta' tfal bħal daw il-50 li qed insemmi li għandhom bżonn attenzjoni individwali, illi għandhom bżonn li jitrabbew ġo familja u iwa daw it-tfal għaċċana, daw it-tfal jixtiequ illi jingħataw din l-opportunità. U meta qed nitkellem fuq tfal, qed nitkellem fuq trabi, ġifieri jkolli trabi ta' ftit sigħat, trabi ta' ftit jiem, għal tfal illi għandhom 4 snin, 5 snin, 8 snin, illi għadhom qed jittamaw illi xi darba xi ħadd ħajiftaħ dak il-bieb
u jilqaħħom ġoddar tagħhom. U aħna li nkunu qed naraw l-imġiba ta' dawn it-tfal, nkunu qed nifhmu l-ġieħ. U jisu għalhekk nieħu gost meta nisma' anke kliem bħal din hija komunità, il-familja, s-sapport, il-komunità illi qed tissapporti għal daw it-tfal, illa għaliex aħna meta nkunu qed inħarsu lejn daw it-tfal, xi kultant inħossu tal-pis waħedna. U nkunu nixtiequ illi ngħidu b'qawwa kbira fuq l-esperjenzi ta' dawn it-tfal, fuq ir-realtajiet ta' daw it-tfal, illa għaliex nafu d-differenza kbira illi daw it-tfal jesperjenzaw malli jgħixu ġo familja. Jiġifieri il-mod kif ikunu stimulati, l-imħabba li jesperjenzaw, l-istabbiltà u l-sigurtà li tkellmu fuqha ibidlu lil din it-tifla, lil dak it-tifel mill-lejl għan-nar. Illum jiena. Intom meta żżuruhom daw it-tfal, għax intom naf li għandkom dik il-responsabilità wkoll, taraw id-differenza. Naraw kambjament. Jiena Marja qabel ġejt hawnhekk illum kelli laqa ma' żewġ foster carers li magħhom ġabu lil-tarbija ta' sena li jien l-aħħar li rajta din it-tarbija kellha ftit xhur, illum il-ġurnata għandha sena. Il-kambjament li rajt kien enormi. Jiġifieri fil-li kienet tarbija li bil-kemm iżżomm rasa u mhux minħabba l-milestone biss, illa għaliex ovvjament aħna għandna l-esperjenza fuq il-milestones ta' tfal, naf li ta' ċertu età it-tfal jilħqu ċertu milestones, imma tfal li jkunu abbużati, tfal li għaddew minn diversi trawmiet, daw il-milestones ma jkunux laħquhom, allura aħna nkunu nafu li ma jkunux laħqu dak li suppost laħqu skont l-iżvilupp tagħhom, imma mbagħad imorru ġo foster family. Narhom wara ftit ġimgħat u l-iżvilupp, anka fiżiku ta' mhux biss mentali, l-iżvilupp, il-kambjament enormi li jkun sar li fiżikament jien qed narah, jimli nibda l-kuraġġ li niġi hawn u nagħmel dan l-appell għal kull min forsi qed jaħsibha u kull min qed jibża, iva l-biża' hija reali. Aħna ngħaddu mill-istess biża' kull jum għax ma tafx għadha x'ħajjiġri, però bħalma qal Chris u napprezza ħafna dan il-messaġġ. Ejjew ersqu biex tiġbru l-informazzjoni. Għaliex min jaf kemm nisimgħu affarijiet u min jaf kemm jgħidu affarijiet. U iwa ħafna nies ikunu qed jitkellmu mill-luġieħ tagħhom, ikunu qed jitkellmu mill-biżgħat tagħhom. Imma once li inti tersaq u tifhem ftit iktar ir-realtajiet ta' dawn it-tfal minn xi għaddejjin u dak li tista' tihom, naħseb hemmhekk imbagħad tista' tieħu deċiżjoni bħala familja illi mbagħad tgħid iwa jiena nista' jew jiena ma nistax. X'iridu jagħmlu minn palissa jarak u qed iħoss daw l-emozzjonijiet jgħid ħanati ċans, x'iridu jagħmlu? Sempliċi ħafna Marja, telefonata waħda 1778 jagħmlu appuntament magħna fejn aħna nagħmlu laqa intuhom ħafna iktar informazzjoni u mbagħad jidħlu għat-taħriġ. U t-taħriġ ma jfissirx li għax tiġi għat-taħriġ awtomatikament inti ddeċidejt li ħassir foster carer. Jiġifieri anke jekk inti ma tiddeċidix li tkompli, dan it-taħriġ ħajjejnek għalik anke bħala persuna, ħajkabrek bħala persuna, mela ħarsu lejn it-taħriġ bħala opportunità li niġbru l-informazzjoni, li nikbru aħna bħala persuni, għax aħna l-informazzjoni hija dejjem utli għal kulħadd, u mbagħad wara dan it-taħriġ flimkien magħna nagħmlu deċiżjoni jekk intom bħala familja tixtiequx li tkomplu bil-pass il qudiem. Dat-taħriġ? Mela, normalment ikun bejn 8 ġimgħat u 10 ġimgħat, ikun darba fil-ġimgħa, fejn nitkellmu fuq suġġetti differenti, ikun hemm anke nies li għaddew mill-fostering u li jkunu qegħdin jiffosterjaw li jiġu jaqsmu l-esperjenza tagħhom u nispjegawlhom u nuruhom esperjenzi reali anke ta' żgħażagħ u ta' tfal li għaddew mit-traġitt tal-fostering. U mbagħad wara dan it-taħriġ inħallu l-familja jew il-persuna individwu li jieħu d-deċiżjoni tiegħu, jekk jiddeċidi li jkompli u mbagħad nibdew inżuruh ftit fid-dar biex nagħmlu dak li ngħidulu l-home study report fejn hemmhekk insiru nafu iktar fuq b'mod individwali, insiru nafu l-istil tiegħu ta' trobbija, kif jaħseb illi ħajrabbi, x'inhuma l-biżgħat tiegħu, x'inhuma x-xewqat tiegħu, nagħmlu illestu dan ir-rapport jgħaddi quddiem board indipendenti li jiddeċiedi iva jew le jekk dak il-persuna jew dik il-koppja sija jekk mhux miżewġin jew sija jekk qegħdin xi cohabitation opportunity jew ġenitor single u hekk jgħaddux mill-fostering once li jiġu liċenzjati biex ikunu foster carer
u mbagħad hemmhekk aħna nimmeċċjaw ma' wieħed minn daw il-50 tifel u tifla illi bħalissa qegħdin jistennew bil-ħelqa u b'ħafna ħrara. Bħalissa hemm 50 tifel u tifla jasta jistennew il xi ħadd milli jiffosterjom jalla jisimgħu l-appell 1778 hemm xi paġna ta' Facebook jew email. Iva, għandna Fostering Malta, Fostering Service Malta fuq il-paġna tagħna ta' Facebook jistgħu anke jaħallu messaġġ hemmhekk u aħna nikkomunikaw magħhom jew inkella 1778 li huwa numru li jistgħu iċemplu fix-xejn iridu jaħallu d-dettalji tagħhom u aħna nirritornaw mill-ewwel. U intom il-familji li jiffosterjaw tħallhom waħedhom jew tibqgħu tassapportjawhom? Aħna nimxu magħhom pass pass. It-tim tal-fostering bħalma semmit Samantha huwa tim magħmul minn social workers u counselor għaliex aħna nemmnu illi għandna nkunu hemmhekk magħhom f'kull sitwazzjoni ta' ħajjithom għax ovvjament ħajjen għalaw sitwazzjonijiet u aħna qegħdin hemmhekk, aħna din hemmhekk 24 siegħa kuljum. Ġifieri aħna għandna saħansitra il-telefon tagħna li huwa l-on-call system illi jekk ġara xi ħaġa anke bil-lej aħna din telefona tal-bot. Jistaw jikkomunikaw magħna. Wasalna fit-tmiem tal-programm. Chris, ħanħalli fidejk biex min qed forsi qed jaħsibha u forsi qed għandu xi dubji, messaġġ mill-qalb minn għandek illi inti llum għandek din it-tifla din il-ġojjel tal-familja tagħkom inti u Alexia u din it-tifla biex jagħmlu kuraġġ u jersqu l-qudiem jekk vera jixtiequ jagħmlu dan il-pass. Kif semmejt l-ewwel jiena konċettiku ħafna wkoll, ġifieri nifhem ħafna lil dawk il-persuni illi ikunu beżana, ma jkunux lesti li jieħdu dak il-pass u forsi dak li jkun jgħidu iva għalfejn din nagħmilha jien għandi l-ħaġa għalfejn din nibda l-ħajti daqshekk. U naħseb il-messaġġ tiegħi huwa sempliċi ħafna diġà semmejnieh, imma naħseb l-informazzjoni hija l-iktar ħaġa b'saħħitha. Jiġieli inti tkun taf l-affarijiet kif huma għall-inqas, mhux neċessarjament tieħu deċiżjoni llum, imma li inti titgħallem. Isma' kif in is-sistema, x'jista' jiġri, x'ma jistax jiġri, kif għandi nittakilja. U f'dawn il-courses ikun hemm ħafna minn din l-informazzjoni. U mbagħad wara ħalli tieħu deċiżjoni, jiġifieri mill-ewwel fil-kors li attendejt jiena kien hemm koppji li waqfu. Kien hemm koppji li baqgħu għaddejjin u llum ovvjament bħali qegħdin ukoll foster carers huma wkoll. Jiġifieri naħseb l-iktar pass importanti huwa li titgħallem, illi tifhem kif in is-sistema u kif din taħdem. Proset ħafna, grazzi Samantha, grazzi Chris u grazzi Remenda li dejjem tilqa meta nistiednek dejjem tieħu paċenzja bija u tiġi, grazzi immens, grazzi lil kru li għandi fl-istudju, grazzi lil dawk li qegħdin fil-kamra tal-kontroll, lid direttur Lizio Farrugia, segwu l-paġna ta' Kuxjenza fuq Facebook u Instagram u jien nkun magħkom il-ġimgħa d-dieħla. Grazzi ħafna.